Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. X'inhi l-ewwel ħaġa li tagħmlu kif tqumu? Jiena l-ewwel ħaġa li nagħmel kif inqum naħsel wiċċi u mbagħad naħsel snieni. Huwa importanti ħafna li naħslu sninna kuljum. Jekk ma naħslux sninna kuljum, f'ħalqna jitrabbew ċerta mikrobi żgħar u dawn jibdew jieklu minn snina u mbagħad f'daqqa waħda jibdew jiġawna s-snien jew xi dras. U mbagħad ikun il-ħin biex inbiddel il-piġama u nilbes. U ukoll nippetna xari. U mbagħad x'in inkun lest inħares lejn il-mera, ikolli wiċċi nadif, snini notfa u xari pulit. Tajjeb ferm, Melissa sena ftit. Qed nisma' ħoss vera stram. Żaqqiet gur. Sebħed ġurnata ġdida. Sar il-ħin biex Nunu jqum. Ejja Nunu, għax sebaħ. Sakemm Nunu jiġi ftiegħu. Tridu x'ngħinuh jiddeċiedi x'għandha tkun l-ewwel ħaġa li għandu jagħmel filgħodu. X'għandna nagħmlu kif inqumu filgħodu? Naqbdu nilagħbu bil-ġugarelli? Naħslu wiċċna u snienna? Jew noħorġu barra nilagħbu bil-ballun? Aħsbu ftit. X'għandna nagħmlu kif inqumu filgħodu? Ekku, wara li nqumu, għandna naħslu wiċċna biex nifriskaw u natfu snienna biex inneħħu l-mikrobi li jinġemgħu f'ħalqna. M'hawnx għalik Nunu. Nunu qed jaħsel wiċċu u snienu. Wara raqda twila, l-istonku jkun vojt. Allura jkolli bżonn niekol. L-ewwel ikla ta' filgħodu tagħtina l-enerġija u n-nutrienti li konna bżonn biex nibdew il-ġurnata bit-tajjeb. Allura, dritt tal-kċina biex nippreparaw kolazzjon sustanzjuż. Jiena filgħodu nħobb nikol xi frott jew inkella xi ċereali. Dawn huma eżempji ta' kolazzjon sustanzjuż li tista' tieħu. Meta nkunu barra, importanti li noqogħdu attenti u naħslu jdejna ta' spiss. Għax inkella jistgħu jinġabru xi mikrobi żgħar li anqas biss nistgħu narawhom. U jekk ma naħsluhomx ta' spiss, jispiċċaw imarduna. Jiena waqt li nkun qed norok idejja, nieħu pjaċir inkanta xi kanzunetta qasira biex inkun ċert li jorrokthom sew bis-sapun, laħlaħthom bl-ilma għal tul ta' ħin biżżejjed biex ma jibqgħux maħmuġin. Kulħadd jaħsel idu tal-lemin u tax-xelluk jaslu sew iridu bl-ilma u bis-sapun ukoll jaslu jdejhom wara x-xogħol. Norku hemm, norku hawn, idejna norku sew. Naħslu hemm, naħslu hawn, idejna naħslu sew. Filgħodu ngħidu bonġu. Xkupilja ta' snien. Flaxxin ngħidu lejl tajjeb. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u sliem. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.